Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jissielet biex iwassal il-messaġġ tal-poplu fost l-oħrajn fejn tidħol l-għoli tal-ħajja, l-ambjent, it-traffiku u l-bżonn ta' pagi ta' kwalità. F'attività politika fix-xahar Għawdex, Dr. Grech ta' kelma li tmexxija nazzjonalista fil-lokalità se tkompli turi kif il-Partit Nazzjonalista jagħmel l-aħjar għażliet fl-interess tal-poplu għax qal m'għandux roadmaps tal-korruzzjoni. Skontu il-Prim Ministru ma jistax isolvi l-problemi tal-poplu għax il-priorità tiegħu huwa l-interess tiegħu stess. Dr. Grech qal li bekk il-Prim Ministru qed jispiċċa jiġġieled ma' kulħadd fosthom ma' 22 għaqda li qed jgħidulu li mhux jaqblu miegħu u saħansitra mal-Unjon tal-Għalliema l-MUT li akkużatu b'gideb. Il-Kap Nazzjonalista akkuża lill-Gvern li qed jeddet id-demokrazija tal-poplu u qed jattakka lill-Parlament, lill-qrati u lill-ġurnalisti għax irid ikisser il-pilastri demokratiċi tal-pajjiż. Al kontrarju qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jiddefendi u jissielet tad-demokrazija tal-pajjiż kif kien għamel fit-tmeninijiet. F'dan l-isfond qal li l-istorja qed terġa' tirrepeti ruħha bil-Kap Nazzjonalista jgħid li qed isir teddida ta' vjolenza fit-toroq jekk jitressaq Joseph Muscat il-qorti. Żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jiġġieled biex bħalma ġab lura l-isptarijiet bis-saħħa u bil-liġi u issa qed jaħdem biex iġib l-400 miljun li qal tħallsu lil Vital Stewart. Dr. Grech qal li l-Prim Ministru ma jridx iġibhom lura għax ma jridx ifittex lin-nies ta' madwaru. Il-Kap Nazzjonalista qal li se jibqa' jinsisti mal-Avukat Ġenerali biex tippubblika l-inkjesta maġisterjali ħalli l-poplu jkollu l-verità kollha u wieħed li se jieħu l-passi kollha meħtieġa biex dan isir. Qal li l-Gvern Laburista jgħid mod u jagħmel ieħor. Bil-Kap Nazzjonalista jgħid li minkejja l-għajta tal-meritokrazija l-Gvern poġġa ambaxxaturi mingħajr esperjenza kif naqas mill-wieda tiegħu li jagħti priorità lill-ambjent. Fl-aħħar nett ħeġġeġ lill-votanti biex fit-8 ta' Ġunju ma jesperimentawx u jivvutaw lill kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista.